Fjorista Malti huwa parti minn grupp ta' persuni li armaw il-fjuri fil-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan għal festi maġġuri bħal Miliet u Lejt u f'dawn iż-żminijiet David Grech ikun il-Vatikan sabiex jarma l-fjuri għal funzjonijiet relatati ma' dawn iż-żminijiet qaddisa. Net News tkellem ma' David Grech u mill-Vatikan spjegalna kif għalih din il-biċċa xogħol mhix biss appuntament annwali imma esperjenza volontarja li tnissel fih unur. Jiena niġi nejn it-tim ta' fjoristi li iżejnu il-Bażilika ta' San Pietru għal-festi, il-festi l-kbar tal-Knisja fosthom il-Miliet u Lejt il-kbir. U bħal snin ta' qabel kelli l-onur li niġi mistieden u l-qajt l-istedina u ġej dan nixtieq ngħid li nagħmlu kollu volontarjat minn jeddi. Ġifieri anke biex niġi hawn nħallas jiena. Imma għalija onur u esperjenza u dejjem tiltaqa' ma' nies ġodda u dejjem titgħallem affarijiet ġodda. Apparti minn hekk David saħaq magħna kif anke l-kulur tal-fjuri għandu sinifikat speċjali dan anke wara li l-Papa appella sabiex f'dawn iż-żminijiet jaqaf il-ġlied relatat mal-gwerer. Il-Papa jenfasizza li bħala ġest għal dawn il-festi tal-Lejt jaqaf il-ġlied u taqaf il-gwerra, ġifieri anke il-kuluri huma kuluri li iġibu tama. David Grech għalaq billi saħaq illi din l-esperjenza tagħmlu onorat illi d-don li taħalla qed jużah biex ikompli jfaħħar ismu f'post bħalma il-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan kien hawn fejn anke semma kif mingħajr ma jrid jiftakar f'missieru u f'kemm kien ikun gburi jara lilu propju fil-post fejn qaddes il-Papa. Naħseb pereżempju fil-mibki l-Papa tiegħi ngħid mur ġibu dan għadu ħaj mitħallina t-snin ilu u jara dawn il-fjuri u jkun jaffi jiena kont parti minn dan ir-riżultat sabiħ. Matthew Polidano għal Net News.